Fl-2024 kien hemm iżjed minn 1,300,000 pazjent li utilizzaw iċ-ċentri tas-saħħa tal-Gvern. Minn barra hekk, is-sena l-oħra wkoll id-Dipartiment tal-Emerġenza fl-Isptar Mater Dei laqa' 140,150 pazjent. Dan tħabbar mill-Ministru għas-Saħħa l-Anzjanità Attiva Joe Etienne Bela fit-tweġiba l-mistoqsija parlamentari mid-Deputat Chris Said fl-aħħar jiem, fost oħrajn dwar kemm kien hemm pazjenti li rrikorrew għal din it-tip ta' kura b'xejn fl-aħħar snin. Fit-tweġiba tiegħu il-Ministru Bela wkoll irrefera ċifri tal-emerġenza bejn l-2020 u l-2023. Fis-sena tal-bidu tal-pandemija tal-COVID-19 fl-2020 jirriżulta li kien hemm ma' 96,000 persuna li ddaħlu l-emerġenza, waqt li s-sena ta' wara il-pazjenti żdiedu għal madwar 115,000. Fl-2022 kien hemm iżjed minn 135,000 pazjent fl-emerġenza, bil-maġġoranza assoluta jew madwar 100,000 imorru hemm min jeddhom u kienu biss 9,500 li marru fuq parir ta' tabib personali tagħhom. Dan kien rifless ukoll fiċ-ċifri tal-2023 meta minn total ta' madwar 138 pazjent li użaw l-emerġenza, 105,000 marru min jeddhom. Quddiem din is-sitwazzjoni s-sena l-oħra wkoll il-Ministeru għas-Saħħa ħabbar l-investiment ta' 17 miljun euro fit-tkabbir tad-Dipartiment tal-Emerġenza, waqt li żjed riċenti tnieda wkoll in-numru ġdid 1400 fejn professjonisti jirrekomendaw liċ-ċittadini fejn l-aħjar jirrikorru u jekk għandhomx bżonn tassew l-assistenza tal-emerġenza. Dan bilan ukoll li jittaffa l-pis minn fuq l-Isptar Mater Dei u bekk ir-riżorsi kollha fil-qasam tal-kura nazzjonali jintużaw il-koll bl-aħjar mod. L-istess mistenni jirriżulta bil-ftuħ taċ-ċentru tas-saħħa Ċensu Mowran f'Raħal ġdid mit-tnejn li se jqagħdi ħafna mill-funzjonijiet tal-Isptar Ġenerali għal dawk kollha li joqogħdu fin-nofsinhar tal-pajjiż.